Komplet tissaħħa ħalsen oħra l-industrija tat-tagħlim tal-Ingliż f'Malta hekk kif ġiet irreġistrata żieda ta' aktar minn 13% fuq is-sena ta' qabel. Ċifri tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika juri li matul is-sena li għaddiet kienu aktar minn 87,000 l-istudenti barranin li attendew skejjel liċenzjati f'pajjiżna li jgħallmu l-Ingliż. Il-maġġoranza ta' dawn l-istudenti, kważi 30%, kienu ġejjin mill-Italja, 11% oħra kienu mill-Ġermanja u 10% minn Franza. Kważi l-istudenti kollha kellhom 15-il sena jew inqas, għalkemm l-etajiet varjaw tant li kien hemm studenti li kellhom iktar minn 50 sena. L-iktar xogħol bieżel is-sena l-oħra għall-iskejjel li jgħallmu l-Ingliż f'pajjiżna kien Lulju, b'aktar minn 70% tal-istudenti attendew il-kors offrut f'dan ix-xahar. L-istudenti li attendew dan il-kors għattaw xejn inqas minn 244,000 ġimgħa f'pajjiżna. Matul l-istess sena kien hemm 1225 għalliem u għalliema jeddukaw lill-istudenti, bil-maġġoranza tagħhom kienu nisa u kellhom bejn 18 u 24 sena.